L-4 filgħodu il-mexxejja ta' 3 partiti politiċi iltaqgħu fis-sala Sir Temi Żammit fl-Università ta' Malta għad-dibattitu tradizzjonali ta' qabel l-elezzjoni ġenerali organizzat mill-laqda tal-Media Insight. Mal-wassla tal-mexxej Laburista Joseph Muscat għal dan id-dibattitu numru kbir ħafna ta' studenti u żgħażagħ qamu bil-wieqfa jċabċbu u jgħidu l-frażi tagħna lkoll. Matul dan id-dibattitu illi ħa madwar siegħa u nofs ġie trattat għal aktar minn darba l-istipendju tal-istudenti. Bil-mexxej Laburista Joseph Muscat jesprimi b'mod qawwi l-impenn ċar tal-Partit Laburista favur iż-żamma tal-istipendju. Stipendju li mhux biss jinżamm iżda jiżdied u jinfirex biex jilħaq aktar studenti. Commitment iva l-istipendi ħajkunu qegħdin jinżammu, mhux ħajkunu qegħdin jintmessu. Mhux ħajkunu qegħdin jintmessu, anzi ħankunu qegħdin inżiduhom bir-rata tal-għoli tal-ħajja, ħankunu qegħdin nagħtu stipendju wkoll lil dawk il-persuni fil-Junior College, fl-MCAST, fil-Higher Secondary illi ma jġibux l-eżamijiet mal-ewwel u jekk iridu jirrepetu sena biex xorta jtlu l-università nagħtuhom l-istipendju. Nkunu qegħdin nagħtu l-istipendju wkoll lil min jispiċċa bla xogħol, illi jekk jispiċċa persuna tispiċċa bla xogħol u tagħżel li tidħol lura fl-edukazzjoni post-sekondarja jew terzjarja, dawk il-persuni għandhom jingħatalhom il-benefiċċju tal-qatt u l-istipendju wkoll. Il-mexxej Laburista fakkar kif l-unika wieħed mill-mexxejja politiċi preżenti illi naqqas l-istipendju kien Lawrence Gonzi, meta fl-2005 kien naqqas l-istipendju ta' kull xahar kif ukoll il-grant li tingħata darba f'sena. Xi ħaġa li kien saħansitra kkonferma il-President tal-KSU ta' dak iż-żmien Karl Grech f'artiklu f'ġurnal maħruġ fit-30 ta' Settembru tal-2005. Dan il-kliem ma qalux fin-96 il-President ta' dakinhar tal-KSU, qalu fit-30 ta' Settembru 2005. Minna tlieta u hekk l-unika wieħed li naqqas l-istipendji kien Dr. Gonzi fl-2005. Thank you. U għaliex hemm bżonn illi l-istipendji ma joqsux. Hemm bżonn li l-istipendji ma joqsux għax b'dan il-mod nassiguraw li aktar nies ikunu aktar imħarġa u jinħolqu aktar jobs ħalli s-sistema tal-pensjonijiet tkun aktar sostenibbli. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Lawrence Gonzi għażel li jibqa' jfakkar lill-istudenti fil-passat, xi ħaġa li iżda ma niżlitx tajjeb mal-istudenti. Tant li wieħed minn dawk preżenti fakkar lil Lawrence Gonzi dwar x'kien wieħed hu liż-żgħażagħ u li iżda baqa' ma wettqux f'dawn l-aħħar 5 snin. Dan meta jgħidu li Gvern Laburista ġdid ineħħi jew ibiddel l-istipendji. 1966